Kulħadd it-tajjeb. Illum 31 ta' Jannar, ir-rabaħat tas-sena. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Knisja ta' Santa Katarina fiż-Żejtun magħrufa bħala il-Knisja ta' San Girgor. Imexxi l-qudiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Inħeġġu l-itfal biex isegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina li nqimu lilek bruħna kollha u ninħobbu lil xulxin b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. Mosè kellem il-poplu qal: Il-mulej Alla tiegħek għajjimlek profeta bħali minn ġensek, minn fost ħutek, lilu għandkom tisimgħu. Dan kollu skont ma tlabt int stess lill-mulej Alla tiegħek fil-ħoreb, f'jum il-laqa, metet, jalla ma nismax aktar leħen il-mulej Alla tiegħi u ma narax aktar dan in-nar iħeġġeġ ħalli ma mmutx. U l-mulej qalli, sewwa għamlu li tkellmu, jiena nqajmilhom profeta bħalek minn fost ħuthom, inqiegħed kliemi fuq fommu u jħabbrilhom kull ma nardnalu. Min ma jagħtix widen għal kliemi li huwa jħabbar f'ismi, jien nitolbu kont talli jkun naqas. U jekk xi profeta jfettillu jgħid f'ismi ħwejjeġ li ma nkunx qabbattu jgħid, jew inkella jħabbar f'isem Alla oħra, dan il-profeta jkun ħaqqu l-mewt.
Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mux li kontu l-lum tisimaw leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Mux li kontu simaw leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas salvazzjoni tagħna. Nersqu qdimu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Mux li kontu l-lum tisimaw leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qoddimu, arkubtejna qoddim il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'merħba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni missiertkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Mux li kontu l-lum tisimaw leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, iva, jiena rridkom bla ħsibijiet. Ir-raġel mhux miżżewweġ ħsibu fil-ħwejjeġ tal-mulej. Jiġifieri kif joġob lil-mulej. Min hu miżżewweġ ħsibu fil-ħwejjeġ tad-dinja. Jiġifieri kif joġob lil-martu u mifrud fih innifsu. Ekku koll il-mara mhix miż-żewġa u x-xebba ħsibhom fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri biex ikunu qaddisa f'ġisimhom u fruħhom. Iżda l-mara miż-żewġa ħsiba fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif toġob liż-żewġa. Dan qed ngħidulkom għall-ġid tagħkom mhux biex inxekkilkom, iżda l-ġid tagħkom u biex tgħixu marbutin mal-mulej bla tixrid ta' moħħ. Il-kelma tal-mulej. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fartu quddell il-mewt idda dawl għalihom. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu id-dixxipli tiegħu daħlu Kafarnum malar f'jum is-Sibt, daħal fis-sinagoga u qed jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: Aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesu ta' Nażaret, ġed biex teqridna, jien naf min int, il-qaddis Alla. Imma Ġesu kmandah: Iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-kol staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: Dan x'inhu? X'talim ġdid moti bis-seta? Sal-ispirti ħżiena jikkmanda u ma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malar xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Dawn il-ħnut qegħdin inkomplu naqraw mill-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark. Huwa kapitlu pjuttost twil u fih San Mark jippreżenta l-qofol tal-missjoni ta' Ġesu. Tisemma din il-belt Kafarnaum li tfisser il-belt ta' Nahum, Kafar Nahum. U hija belt
li kienet u għada fuq ix-xtat ta' din l-għadira kbira l-baħar ta' Tiberiade li saret biex ngħidu hekk il-belt adottiva ta' Ġesu. Meta telaq minn Nażaret, Kafarnaum sar iċ-ċentru fejn Ġesu kien jirritorna. Kien imur minn belt għall-oħra, minn raħal għall-ieħor, imma mbagħad Kafarnaum kien fejn kien jissetilja. Billum Kafarnaum min ikollu x-xorti jmur l-Art Imqazza u ikun hemm anke żjara il Kafarnaum mhijiex belt abitata ma hija sit arkeoloġiku. Wieħed jista' jara s-sinagoga li mbagħad inbniet wara Ġesu, imma taħt is-sinagoga li hemm illum wieħed jista' jara propju id-daħla ta' din is-sinagoga fejn għallem Ġesu u fejn isir dan il-konfront qawwi bejn Ġesu u x-Xitan. Ġesu bħal kulludi kien imur nhar ta' Sibt is-sinagoga u kull min kellu iżjed minn 12 sena seta' jiġi mistieden biex jaqra l-kodba tal-Iskrittura u min ikun kapaċi jkun irid jagħmel xi riflessjoni. Hekk kien jagħmel Ġesu kull nhar ta' Sibt, sakemm imbagħad keċċewh mis-sinagoga u beda jgħallem mhux fis-sinagoga imma fil-kampanja u fejn in-nies imorru jisimgħuh. Ħafna drabi anke fuq l-istess xatt ta' din l-għadira kbira l-Baħar tal-Galilija. U dak li hemm fit-tagħlim tiegħu San Mark huwa biex ngħidu hekk qasir ħafna bħala Evanġelu, ma tantx jaħli ħin fuq ħafna dettalji, ma jgħidilniex x'kien qed jgħallem dikinhar, imma jgħidilna r-reazzjoni tan-nies. Beda jillimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu. X'kellu differenti t-tagħlim ta' Ġesu? L-ewwel ma kienx tagħlim ripetut. Il-kittieba fi żmien Ġesu l-istil tiegħu kienu jirrepetu xi ħaġa li qal ħadd ieħor, xi ħaġa li għandu l-awtorità li studja. Fil-fatt kienu jsibuhom ukoll dawn l-għalliema l-kbar bħala it-tannawin, dawk li jtennu. Aħna wkoll din il-kelma li ttenni xi ħaġa. Dawk kienu dawk li jirrepetu, ma ngħidx bħal pappagall, imma Ġesu ma kellux għalfejn joqgħod jitenni dak li qal ħadd ieħor. U kien li ben ta' Alla magħmul bniedem, u għal-kelma ta' Alla magħmul bniedem. U din is-seta tiegħu kienet ġejja mill-fatt li Ġesu kien jgħallem mill-qalb, mhux mill-moħħ. Din is-seta di l-egżużija bil-Grek hija xi ħaġa li toħroġ mill-qalb ta' dak li jkun. Mhux biss kien konvint minn dak li qed jgħallem, imma wkoll kellu din ir-rieda li dak li jgħallem jgħixu wkoll. Mela Ġesu kien iqanqal lin-nies għax il-kelma tiegħu kienet ħierġa mhux biss mill-konvinzjoni, imma wkoll mill-qalb tiegħu. Kien jikkonferma dak li jgħallem bil-ħajja tiegħu. L-ispirtu ħażin jarfu l-Ġesu għaliex l-ispirtu x-Xitan, l-ispirtu ħażin għandu intelligenza anġelika. Huwa anġlu li bis-supervja tiegħu ma jridx jobdi lill-Alla, ma jafx x'inhi l-umiltà, imma bl-intelligenza tiegħu jara fil-Ġesu u jipprova jxandru minnu. U Ġesu jirrifjuta għadna fil-bidu tal-Vanġelu. Wara kollox il-Vanġelu ta' San Mark iwassalna ftit biex narfu l-Ġesu mhux għax qalilna minnu x-Xitan, jiġifieri x-Xitan qalilna isma' dak Ġesu li ben ta' Alla, imma Ġesu jarfuh fuq is-salib. Hemmhekk iċ-ċenturjun jgħid dan hu veru bin l-Allat, bin Alla. Ix-Xitan jgħidlu ġejt biex teqridna, m'hemmx għalfejn jkollu risposta. Ekku, fil-fatt Ġesu stess bil-kelma tiegħu, bil-kelma qawwija tiegħu jordna lix-Xitan iskot, oħroġ minnu. U l-kelma ta' Ġesu tanti qawwija li m'għandux bżonn la ritwal, la dlik xejn. Il-kelma tiegħu tissottometti x-Xitan għalih. Aħna ħafna drabi
ikonna biża kbir mix-xitan, tajjeb noqogħdu attenti, niftħu għajnejna. Ma jekk aħna ma' Ġesu, jekk aħna nigranfaw miegħu, ngħidulu kontinwament, mulej ħenna lija, mulej aħfirli, mulej ejni, tiftakru dik il-kelma sabiħa li għajdlu Pietru, mulej senere ejni, u Ġesu imitti deħ biex isalva lil Pietru, lil Lażux xmun Pietru. Ekk iridu nagħmlu aħna. U di tkun l-ikbar protezzjoni kontra Satana. Satana jattakkana bil-gideb, bit-tnassis, bit-keskis. Satana jattakkana blejra u l-mibeda. Aħna jekk inkunu ma' Ġesu, irridu nixħduhom da kollu. Aħna fil-Mamudija ċħadna lil Satana. ċħadna dak kollu li kisser l-imħabba ta' bejnietna. Bil-qawwa tal-kelma ta' Ġesu, iggranfati miegħu, aħna għandna saħħa kbira. Jerġgħu jistaġbu n-nies ta' ġmien Ġesu. Dew jistaqsru l-xulxin, dan x'inhu? X'talim ġdid moti bis-seta. Mhux ripetut, moti bis-seta. Sal l-ispirti ħżiena jikmanda bil-kelma tiegħu huma joqogħdu għalih. Illum ejjew nitolbu wkoll għal dawk li fil-Knisja għandhom is-seta mogħtija mill-isqof li ikunu f'din it-taqtija lill-eżorċisti tagħna kontra l-assalti tax-xitan. Aħna fit-talba li għallimna Ġesu wkoll nitolbu biex jeħlisna mid-deni, mix-xitan. Il-Knisja tgħallem li t-talba tal-missierna għandha l-qawwa wkoll li teħlisna jekk aħna nitolbuha konvinzjoni, jekk aħna nitolbuha bil-qalb. Nitolbu wkoll għal min huwa mxekkel, għal min minħabba l-vizzji tiegħu, minħabba r-rabja li għandu tilef il-paċi ta' qalbu. Wara kollox il-preżenza ta' Ġesu din tatina il-paċi tal-qalb, anke meta nkunu għaddejjin minn momenti diffiċli, mid-batija, mill-mart. Ix-xitan jatina toma qarsa tal-ħajja, jatina t-tentazzjoni għad-disprement, jatina propju rabja kbira. Fejn hemm ix-xitan m'hemmx paċi, jista' jkollok id-dinja kollha, jew joffrijilek u jagħtijilek kemm jista', imma inti jaraf li qiegħed jekk tafdah qed tafda f'giddieb. Mela nħarsu lejn Ġesu li huwa l-verità u s-sewwa. Inħarsu lejh li ma rridx ix għandha lilu nnifsu fil-bidu biex kulħadd jgħid mela dan il-Messija ħanimxu warajh u rina il-qalb tiegħu minfuda fuq is-salib. U dik kienet l-istedina li aħna nożżuh, nistqarruh u nitħaddnu miegħu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet,
u nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu l-ewwel nett illum f'jum il-ħadd tal-Qdusija tiegħu il-Papa, nitolbu lil Mulej Birku bis-saħħa u fid-tbatija tiegħu li ġejja mix-xatika jagħtih ukoll paċenzja kbira. Nitolbu għalina wkoll biex aħna nigranfaw ma' Ġesu. Nitolbuh iħenna lina, jaħfrinna u hekk inkunu protetti mill-assalti tal-ħażen. Nitolbu għal ħutna li huma imjasra mir-rabja, mill-mibeda, mill-lejra, minn kull tip ta' vizzju ħażen biex fil-mulej jisibu il-ħelsien veru tagħhom. Nitolbu għal ħutna morda b'mod speċjali dawk li huma morda bil-COVID-19 għal kull min qed jieħu ħsiebhom, għal frontliners mod speċjali. Nitolbu biex fl-għoża ta' xulxin nieħdu ħsieb tax-sew xulxin. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'daw l-aħħar ġranet, f'daw l-aħħar sigħat, biex int Mulej fil-ħniena kbira tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal benefatturi kollha tagħna, dawk li għajnu l-Knisja bl-offerti tagħhom, dawk li meta jkun hemm xi appell anke fuq il-mezzi tax-xandir għall missjoni tagħna jkunu ġenerużi. Nitolbu biex il-Mulej ibirek il-qalb ġeneruża tal-poplu tagħna u jagħtina s-saħħa. Nitolbuk Mulej għal din il-parroċċa Żiża taż-Żejtun li laqatna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Berika bil-vokazzjonijiet, għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża. Birek il-familji taż-Żejtun, iż-żgħażagħ tagħna. Għamel li bl-interċessjoni tal-Verġni u Martri Santa Katerina, ta' San Girgori l-Kbir, ta' San Klement u tal-qaddisin kollha, din il-belt għażiża tkun sur ta' kuraġġ għall-Gżejjer tagħna. Nitolbuk Mulej tilqa' talb tagħna u fil-ħinna tiegħek tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fuq l-artar tiegħek Mulej aħna l-qaddija tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna lil ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-obbedjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Katerina, Verġni u Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrit fija int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Mill-ġdid nerġa' nirringrazzja l-poplu għażiż taż-Żejtun, lill-Arċipriet, lill-Kleru, lill-Lajċi kollha. U f'din il-barka nitolbu wkoll għall-anzjani, għal dawk li qegħdin isegwuna mill-residenza korrettiva, mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Nixtieq li propju f'dan il-mument tal-barka insellmilhom b'mod speċjali għax naf li wħud minnhom ikunu qegħdin isegwuna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-ħadd minn din il-Knisja dedikata lil Santa Katarina fiż-Żejtun, magħrufa bħala l-Knisja ta' San Girgor li minna wassalnilkom il-quddisa matul il-ħdud ta' Jannar. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li d-dispensa tal-obbligu tal-quddisa tal-ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-quddisa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsin tas-saħħa. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Saħħa.